Il-Belt Valletta kienet miżawda bin-nies li ddaħlu jgawdu l-attivitajiet li qed jittellgħu fit-tmiem din il-ġimgħa fil-kapitali. L-attrazzjoni prinċipali kienet dik tal-infjorata fi Pjazza San George bħala parti mill-Valletta Green Festival, infjorata f'forma ta' żrinċu li għandha l-iskop li tqajjem aktar kuxjenza dwar l-abitat naturali u l-biodiversità ta' pajjiżna. Iżda s-sibt filgħodu tellet attività oħra b'differenza immirata għal klieb. Ġnien l-Aparelli nbidel f'arena b'diversi ostakli għal klieb. Ryan Kutajjar, wieħed mill-organizzaturi, spjega ma' One News l-ostakli li l-klieb kellhom jelbu. Mela affarijiet li huma daqsejn challenging għax jiċċaqalqu għall-klieb, mhux kull kelb ikun komdu b'xi ħaġa tiċċaqlaq, hawn affarijiet għolin, affarijiet baxxi, affarijiet li forsi jgerfxhom, affarijiet forsi titgħaddi minn taħthom inti mal-kelb ukoll. Is-sidien tal-istess klieb ipparteċipaw f'din l-attività u anke kellhom l-opportunità li jieħdu xi ritratt mal-kelb tagħhom. Mela bażikament l-attività ġewwa l-Aparelli Gardens tinvolvi f'obstacles vari biex bażikament turi jew tipprova tara l-abilità tal-kelb tiegħek. Kollox għal pjaċir, mhux it's not a challenge, m'hawnx ħinijiet, ġifieri l-klieb mhux qed itelqu, bażikament tiġi tieħu gost xi ħaġa differenti, forsi darb'oħra jkun kapaċi jew talmu jagħmel xi ħaġa differenti. Xi ħaġa li tista' tagħmel mal-kelb mhux ġast ħrix mixja, tista' tiġi hawnhekk jew fejn kunu drabi oħra u tara x'tista' tgħallem il-kelb tiegħek milli ġast jimxi ħdejk. Intant l-attivitajiet fil-Belt Valletta marbuta mal-Valletta Green Festival jibqgħu għaddejjin sal-ħadd tul il-ġurnata kollha. Fl-istess jum ser jittellgħu l-attivitajiet marbuta mal-festa tal-1 ta' Mejju imtella mill-Partit Laburista.